Millum it-tilqima tal-influenza u l-booster tal-COVID bdew jingħataw lil kulħadd mingħajr ħlas fiċ-ċentri tas-saħħa kollha f'pajjiżna u mill-kliniċi tal-komunità skedati mingħajr il-bżonn ta' appuntament. Iċ-ċentri tas-saħħa se jkunu qed jipprovdu dan is-servizz mit-tnejn sal-ġimgħa bejn l-10 ta' filgħodu u s-7 ta' filgħaxija. Sa dan it-tant is-Sibt 28 ta' Ottubru u l-Ħadd 29 ta' Ottubru tfal minn 6 xhur sa 5 snin u tfal li jbatu minn mart kroniku se jkunu eliġibbli għat-tilqim mill-Kliniċi Nazzjonali tal-Immunizzazzjoni fil-Mosta, Raħal Ġdid, il-Furjana u x-Xewkija Għawdex. Il-ġenituri li jakkumpanjaw lil uliedhom ukoll se jingħataw l-opportunità li jirċievu t-tilqim. Il-kliniċi kollha tal-NIS se joperaw mit-8 ta' filgħodu sa 7 ta' filgħaxija. It-tfal u adolescenti sa 17-il sena mbagħad jiġu offruti l-vaċċin jew sprej nażali fuq 3 tmiem il-ġimgħa konsekuttivi li jibdew mill-4 ta' Novembru u jispiċċaw il-Ħadd 19 ta' Novembru mill-istess Kliniċi Nazzjonali fil-Mosta, Raħal Ġdid, il-Furjana u x-Xewkija Għawdex. Wara l-20 ta' Novembru it-tfal kollha minn 6 xhur sa 17-il sena se jitlaqmu mill-kliniċi regolari kollha tal-NIS mit-8 ta' filgħodu sas-sija ta' wara nofsinhar. Il-vaċċin tal-COVID jista' jingħata fl-istess jum tat-tilqim tal-influenza jew kwalunkwe jum qabel lil persuni kollha li f'dawk li qatt ma tlaqmu qabel kontra l-COVID. U rrakkomandat li dawn tal-aħħar iħallu intervall ta' ġimagħtejn bejn iż-żewġ tilqimiet. Individwi li rriżultaw pożittiva għal COVID jistgħu jirċievu l-vaċċin mill-inqas 4 ġimgħat wara. U importanti li min imur biex jitlaqqam jieħu miegħu l-karta tal-identità, maskra, karta ta' tilqim tal-COVID-19 u ktib ta' trabi meta hu l-każ. Għall-aġġornamenti regolari u informazzjoni dwar l-iskeda ta' tilqim jinstabu fuq il-paġna ta' Facebook tad-Direttorat ta' Promozzjoni tas-Saħħa u l-Prevenzjoni tal-Mart. L-appell hu biex kulħadd jitlaqqam ħalli jonqos mard bla bżonn fix-xhur tax-xitwa.